Santa Venera, spazju industrijali ġie mibdul fi ġnien pubbliku sabiex fih pazjenti li jkunu qed jieħdu kura paljattiva jkunu jistgħu għattaw mumenti flimkien mal-eżis tagħhom f'ambjent serenu li jagħti dinjità fl-aktar momenti li dawn il-pazjenti jkollhom bżonn. Il-Ministru għall-Ambjent Miriam Dalli qalet li huma dawn il-proġetti ambjentali li jemmen fihom il-Gvern, proġetti kbar jew żgħar fid-daqs iżda li jagħmlu d-differenza fil-ħajja tan-nies. Għażilna u identifikajna 4 areas oħra fħal Kirkop, fħal Luqa, f'Taġorni, f'Ħallija li setgħu faċilment jinbnew ħanamluhom spazji pubbliċi. Qalet li bħalissa l-Gvern għaddej b'ħidma fuq 118 il-proġett ambjentali b'investiment ta' 350 miljun euro, illi fosthom 19 il-proġett li mistennija jitlestew is-sena d-dieħla. Dawn jinkludu artijiet fi skemi ta' żvilupp li se jinbidlu f'ġonna li joffru spazju rikreattivi għall-komunitajiet. Is-Segretarju Parlamentari għax-Xogħlijiet Pubbliċi Omar Farrugia qal l-investiment fl-ispazji miftuħa mhux biss jirrifletti l-impenn ambjentali tal-Gvern, iżda wkoll jinvesti fis-saħħa u l-benesseri tal-komunitajiet. Qal li f'pajjiż bħal Malta fejn l-ekonomija ssaħħet u l-opportunitajiet tax-xogħol tkatru, spazji miftuħa għall pubbliku mhumiex lussu iżda neċessità. Għalli dan huwa investiment tal-ġenerazzjonijiet futuri fis-saħħa fiżika u mentali tal-komunitajiet. Temm jgħid li meta jiġu mħarsa l-ispazji miftuħa u jinħolqu oħrajn ġodda, ikun qed isir investiment li għalkemm jista' jitqies bħala sempliċi huwa ta' valur kbir.